Momenti diffiċli li blaqdaw bil-perseveranza nistgħu nelbuhom. Dan kien il-messaġġ komuni mid-diskorsi tal-kelliema tal-Partit Nazzjonalista waqt attività politika f'Ħaltarxien. Karl Mifsud Bonnici, President tal-Amministrattiv u Deputat Nazzjonalista, qal li l-Partit Nazzjonalista qed ikun il-katalista tal-bidla li dan il-pajjiż għandu bżonn, politika ta' għaqda, paċi u konverġenza. Iddikjara li hemm bżonn insostnu iżjed lil partit u nuru iżjed l-appoġġ tagħna għall-verità. Dak li uħud ma stennewx seħ. Fid-daqq ta' trombi tal-verità, il-ħitan tal-kastell waqgħu u ċedew. Minnaħat jaw il-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi saħħa li pajjiżna jixraqlu aħjar mill-kriminalità li l-uffiċċju tal-Prim Ministru inħakem minna. U għazit jgħid li s-sewa jirbaħ żgur, iżda biex is-sewa jirbaħ hemm bżonn ta' perseveranza bħal dik tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li bis-saħħa tiegħu il-poplu issa jista' jara ir-rapporti Grant. Taħt l-arma tal-partit ngħidulhom ħassibuna il-kol flimkien vuċi waħda niġġieldu l-korruzzjoni. Ħassibuna nsusu wara l-passi tagħkom sakemm naraw li ħallastu djunkom mal-ġustizzja. Minnaħat jaw Charles Bonello, koordinatur tal-Kunsilli Lokali tal-Partit Nazzjonalista, appella lil kunsillira biex jibqgħu viġilanti u jkunu iżjed viċin in-nies f'dawn il-waqtiet diffiċli. Qal il-legat ta' dan il-gvern mhux se jkun biss il-korruzzjoni li hija bla limiti, iżda wkoll l-isfreġġju ambjentali u n-nuqqas ta' pjan infrastrutturali li kompla jxejjen iż-żoni miftuħa ta' pajjiżna. Pajjiżna għaddej wieħed mill-aktar momenti diffiċli fl-istorja politika tiegħu. Rajna stejjer iseħħu qudiemna, kumpanniji fil-Panama, korruzzjoni kull fejn tħares. Diskorsi li fihom derbiċċar il-messaġġ komuni favur il-verità u l-ġustizzja għal pajjiż li jixraqlu aħjar.